Kienu ilhom għal diversi jiem iċemplu mid-Dar Ċentrali u fl-aħħar sigħat intbagħtu numru ta' messaġġi biex il-partitarji nazzjonalisti jinġabru fuq il-fosos tal-Furjana għal messaġġ tal-kap tal-partit. Saħansitra f'wieħed mill-messaġġi intqal li kien se jkun diskors eċċellenti. Iżda fl-iktar diskors importanti għalih tul is-sena, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil spiċċa tkellem ftit dwar kollox u kulħadd, fejn kien evidenti referenza lejn qatt ta' temi li fl-aħħar xhur il-Gvern diġà qal li se jkun qed jindirizza u li huma ta' priorità għalih fosthom il-kera u trasport. Tant li l-ewwel reazzjoni tal-Partit Laburista għal dan id-diskors kienet li Simon Busuttil, il-persuna li kiteb manifest elettorali b'wiedi li ma twettqux, issa qed jerġa' jdoq l-istess diska u jrid li n-nies jemmnu li din id-darba se jwettaqhom. Fuq kollox l-iktar tema li spikkat kienet ir-referenza għall-elezzjoni ġenerali bil-kelliema jisħqu li l-Partit Nazzjonalista irid ikun lest biex jirbaħ żgur. Ejjew bl-eluf minn tagħkom! Ejjew bil-bnadar magħkom! Is-sija tat-tabbit mill-bliet u mill-kampanji għall-ġrieda tal-Altana! Ejjew għax Alla-Magħna! Ejjew ħaredkom! Id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni li dam għaddej madwar siegħa segwa dak taż-żewġ viċi kapijiet. Għal Beppe Fenekadami, Simon Busuttil huwa l-aqwa arma li għandu l-Partit Nazzjonalista. Ma niġġildulu l-aqwa arma bil-kap tal-Partit Simon Busuttil! Bħal kap Fenekadami qal il-partitarji biex ikunu lesti, għax ukoll kellimhom fuq elezzjoni ġenerali li ġejja dalwaqt. Be prepared! Kunu lesti! Iżda il-Partit Laburista nnota li jekk hemm xi ħadd li mhux lest huwa il-kap tal-Oppożizzjoni. Bil-Partit Laburista jgħid li minn kap tal-Oppożizzjoni li qed iwebbel lil kulħadd li l-elezzjoni ġenerali se ssir fi ftit ġimgħat, wieħed ma kienx qed jistenna proposti riċiklati u miżuri li se jitwettqu fis-sena u nofs li fadlilha din il-leġislatura. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil reġa' ħareġ biss bi kliem li bħalu għal ħafna fil-passat. Kif daħak bil-poplu darba b'dak li wieħed u ma wettaqx, hekk jerġa' jagħmel. Il-Partit Laburista żied li l-kwistjoni hija l-kredibilità u Simon Busuttil m'għandux kredibilità. Il-kap tal-Oppożizzjoni huwa a politically broken leader playing a broken record li min tafu tistaqsi xalih, temm jgħid il-Partit Laburista.